Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Meta norqod għand in-nanna dejjem nismagħha tqum u toqgħod bil-lejl. Dejjem tgħidilna li ma tkunx tista' torqod sew, daqqa twaħħal misħana, daqqa mhix ħsibijiet, imma din il-problema x'tista' tkun? L-insomnija fl-anzjanija komuni mhux ħażin. Fil-fatt ħafna nies jiġu fil-klinik u jagħmlu dal-complaint lit-tabib. U t-tabib irid joqgħod attent li qabel ma jagħmel preskrizzjoni, għax dik hija l-iktar ħaġa faċli, li jispjega li hemm xi ħaġa normali li l-anzjan inaqqas il-kwalità tal-irqad. Inaqqas ukoll l-ammont tal-irqad ma l-iktar il-kwalità. U l-kwalità għax jorqod inqas fil-fond l-anzjan. Mod naturali ġifieri. Allora dik hija xi ħaġa li rridu naċċettawha xi hija parti minn natura. U n-natura ma nistgħux immorru kontrija, rridu ngħinuha u mmorru magħha. U allura jagħmel inqas parti fil-parti deep sleep ngħidula u jħossu inqas sodisfatt meta fl-aħħar mill-aħħar iqum filgħodu u jara jħossux li raqat raqda tajba jew le. U dik irridu nispjegawilhom. Li norqdu tajjeb huwa bżonn. Flimkien ma' dieta bilanċjata u konsum ta' ilma, l-irqad hu neċessarju biex ngħixu ħajja kif suppost. Persuna anzjana li repetutament ma tkunx tista' torqod se jkollha problemi li mbagħad jitfaċċaw matul il-ġurnata. Mela in-natura tat lill-bniedem l-irqad biex isservi bħala charge biex il-ġisem tagħna fiżiku u l-ġisem tagħna l-moħħ tagħna jieħu ċ-charge li għandu bżonn biex ikun b'saħħtu. Issa, il-ġisem tagħna u l-moħħ tagħna għandu ċertu riserva, ġifieri m'għandux bżonn li jorqod kuljum l-istess ammonti, ġifieri jista' jkun li inti tiġi okkażjoni li għandek bżonn torqod inqas u ma ġara xejn, imma jekk kuljum ikollok nuqqas tarqat għal xi raġuni jew oħra, din ħadd tispiċċa billi inti jkollok konsegwenzi imħabba fiha u jista' jkollok konsegwenzi kemm fuq ġismek fiżiku kemm fuq ġismek mentali. Fuq ġismek mentali jista' tispiċċa jkollok depressjoni pereżempju, jew ansjetà, jew attakk nervuż, tibda taħtaf in-nies u ma tkunx qed tiffunzjona sewwa u anke l-konċentrazzjoni tonqoslok. Il-ġisem fiżiku tagħna tista' timrad, tista' ġifieri tkun iktar suscettibbli għal mart bħal infezzjonijiet pereżempju għax is-sistema immunitarja tagħna tonqos u nkunu iktar suscettibbli li nimirdu b'dan mod. Il-persuna tagħmel sew jekk titkellem dwar din il-problema mat-tabib tagħha. Mhux bilfors li tingħata mediċini. Jista' jkun li bi ftit tibdil fir-rutina ta' kuljum, il-persuna jirnexxielha terġa' tibda torqod kif suppost. Mela, biex nagħtu parir l-anzjani li jkunu kollhom dan il-problema ta' nuqqas tarqat, nibdew b'dik li ngħidula sleep hygiene iktar milli nagħtu l-mediċina. L-anzjan jiġi għandna biex nagħtuh il-mediċina ma rridu nedukawh l-ewwel billi nkunu ċerti li qed jipprattika dik li ngħidula sleep hygiene fosthom li bniedem jipprova iżomm il-ħin tal-irqad u l-ħin tal-qawmien kemm jista' jkun l-istess ħin. Li ma jagħmel eżerċizzju matul il-jum ħalli jaħli l-enerġija, imma l-eżerċizzju ma jħallihx għall-aħħar satejn qabel ma jorqod. Li jipprova jiekol tajjeb matul il-ġurnata u mbagħad qabel ma jorqod mhux jikol ikla kbira, ma jikol snack, jikol xi ħaġa ħafifa. Ix-xorb l-istess, xorb alkoholiku
Alla volja għaw min jużaħ biex jibda jorqot bih, imma fl-aħħar mill-aħħar dan jekk tieħdu qabel ma torqot jista' jkun li qajmek imbagħad wara ftit. L-istess bħal affarijiet bħal kafeina, affarijiet drinks li jkun fihom il-kafeina wieħed jipprova jiffranka li joħodhom qabel ma jorqot. Jekk inti anzjan jew anzjana li ħafna drabi ssiba diffiċli biex torqod, serraħ rasek li m'intix waħdek. Statistika internazzjonali turi li 30% tal-popolazzjoni dbati biex torqod. Fl-Istati Uniti biss hemm aktar minn 10 miljun persuna li jieħdu mediċina biex ikunu jistgħu jorqdu. Tikka aktar fuq saħtek. Kemm il-darba nisimgħu dwar l-effetti ħżiena tat-tipjib fuq il-pulmun, fuq il-qalb u fuq is-saħħa b'mod ġenerali. Riċerka ġdida issa qed tassoċja saħansitra t-tibdil tad-DNA kawżat mit-tipjib. Jidher li dawn l-effetti negattivi fuq id-DNA jibqgħu preżenti saħansitra wara 30 sena li l-persuna tkun waqfet tpejjeb. Għal ħafna forsi din tista' tidher aħbar negattiva biss. Iżda xjentisti qed jaraw lat pożittiv. Jekk wieħed jirnexxielu jidentifika t-tibdil li seħħ fid-DNA minħabba t-tipjib, dan jista' jiġi indirizzat u bekk tkun tista' tiġi studjata kura għal ċertu mart kawżat mit-tipjib. Però kif ngħidu dejjem f'dawn iċ-ċirkustanzi, l-ideali hu li ma nibdew qatt il-vizzju tat-tipjib. Tikka aktar fuq saħtek nhar it-tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.